din iħobbok jaċċettak kif int. Meta għal xi raġuni jew oħra tħossok mhux aċċettat, tħossok ukoll li inti mhux maħbub u jkollok raġun. U r-raġunijiet għal xiex ma tkunx aċċettat jistgħu jkunu ħafna. Il-kulur tal-ġilda, il-klassi soċjali, jekk intix sinjur jew x'fqir, jekk intix professjonist jew ħaddim tal-id, il-lingwa li biha titħaddet jekk titkaddiġ bl-Ingliż jew bil-Malti, ir-reliġjon illi tipprofessa. U anki l-orjentament sesswali tiegħek. Sfortunatament, għataw persuni li ma jiġux aċċettati sempliċement għax huma omosesswali. Ħaġa illi m'għandix tkun. U allura dawn ma jħossuhomx maħbubin u jbatu. U jbatu aktar meta dawk li ma jaċċettawhomx kif huma ikunu persuni li jfissru ħafna lihom bħal membri tal-familja tagħhom. L-aktar il-ġenituri. Ma, imma li kieku t-tifla tijak kella tejlek li l-izbjana, xorta tibqa tħobba? Kont ilni nafu ftit mhux ħażin, u fl-aħħar bdejna nħorġu fl-imkien. Hekk kont nieħu gost inkun miegħu. Imma meta kont niftakar f'kelli kont nimtela balla dwejja. Min issa nikmandakux inti taf. Trid tiġi magħna. Mhix problema vera. Sa toqgħod waħdek. U xi ħadd ma nsibx. Sigur imma. Prova. Il-kerri nettila. Nisri nġanidila. Ija ma għatlek għal xiex. Għart li liħu għaġej mill-airport. Jow li ħirġa makit. Somma marġi xtejli. Lil-kelli konti li nafa. Imma għatma naf liħsib daqsek fuqa. Anka meta kontin komandri, konni missija ħafna. X'għandek illum? Xej. Ġifri għandek xi ħaġa? Tiderek? Dawn? Hija vera niderek, imma naqsu faxix. Jaw iddejjaqt miegħi. Sart li ħatejli hekk. Le ma ddejqx miegħek. Ja mela x'għandek? Jien naf, forsi minħabba kelli hu. Xi ġralha kelli? U le bħalissa spiċċat weħeda. U hekk għaddejja minn żmien vera ħażin. Biex taxxa s-sibt u m-missira se jisifru ġifieri għad terġa' tispiċċa weħida. Isma'na għadna ma naraw fil-mhux imma. Ejja mela. Bdejt nitħawwad. Qatt qabel ma kien ġrali hekk. Iktar kont infittex il-kelim milli lilu. Isni lil Andre bdejt nevitaħ. Bdejt ninduna li meta konna nkunu wieħedna konna nfittxu jiċċurxin. Ħadd minna ma kien qal xejn,
Imma konna nħossumna komdi flimkien u ma kontx inkun nixtieq nitlaq il-għajda. Darba xtaqt imbusa. Qatt ma ħassejtni daqshekk ferħana, rid biss li nibqa' ma' Kelly, ma kien jinteressani xejn u ħadd aktar. Min jarani ma' Kelly jgħid li jrid. Kont lesta li anke naqbad u ngħid lill-ommi u l-missieri. Li jien mhux bħal ħafna tfajlet oħra. Imma meta kont niġi biex niffaċċja r-realtà, kont inżomm passlura. Ma nafx għalxiex, forsi għax kont nibża. Bdejt ngħid li fuq kollox, forsi fażi u tgħaddi. Ma kontx naf x'irrid. Imma meta darba rajt il-kelli titħaq ma' Aaron, kont ħassejta ħafna. Ftit ilu ħbat ma' Andre, ma stajtx nevitaħ. Domna ftit inħarsu lejn xulxin minn ma' nitkellmu. Awlis, sikli kemm grajt, imkien ma' stajt narak unċempel u SMS-is, xarajt. Kont naf li t-tiddejja, imma stajt għal-minu għatli. U mhux hekk tisparixxi? Naf, sorry. Allura, all right. Jiena u Kelly qatt ma tkellimna fuqna nfusna. Kif inħossuna lejn xulxin u hekk? Naħseb it-tnejn konfużi u ma nafux x'irridu. Naħseb nibżgħu naqbdu t-topic. Il-ħin kollu nibbombardja lili nnifsi bil-mistoqsijiet. U ma sibtx tweġiba. L-lommi għadni mettela xejn. Nibza li jak nejdila, nitlef kollox. Inħobbok. Ħanmur mill-ewwel fuq Chris u Colette. Għaliex Chris u Colette qegħdin hawn biex jieħdu sehem f'dan il-programm li ovvju s-suġġett tiegħu l-omosesswalità. Għaliex intom m'għandkomx problema illi tiddentifikaw ruhkom bħala omosesswali u anke tgħidu lil kulħadd għax qegħdin fuq it-televixin fejn jarakom kulħadd. Imma jista' jkun li kien hemm xi żmien li kellkom dil problema. U għaliex? Chris. Le, ovvjament li kien hemm żmien twil li kont inħossha diffiċli ħafna. L-ewwel nett biex naċċetta lili n-nifsi bħala persuna omosesswali. Fil-fatt nista' nempatizza ħafna dak il-proċess li għaddet minnu dik it-tfajla illi qiegħda tiskopri li nifissa u dak li hija tħoss ġewwa fiha u sakemm qisek miegħek nifsek tasal biex tgħid iva jiena persuna omosesswali, jiena gay. Dik tieħu iż-żmien tagħha huwa proċess. Imma mbagħad mhux biss proċess miegħek innifsek, imma huwa proċess ukoll man-nies barra. Ma ta' madwarek. Ovvjament ma sħabek ma xi ħbieb minn tiegħek isib iktar faċli, jekk speċjalment ikollok diġà rapport ta' ħbeberija, għana qasim fil-każ tiegħi sibta faċli biex ngħidilhom faċli insomma, ħadd iż-żmien tiegħi ukoll, jiġri ma kienx ħaġa li għamilt tagħmlu mal-għada. Ma tad-dar kienet iktar diffiċli ħadd is-snin biex ngħidilhom.
Però, jina naqas l-esperienza tiegħi personali, kienet illi meta għattilhom, reazzjoni tagħhom kienet tajba. Illi anzi, bqajt mistaġebat. Kif qed toħdu għal qashek bil-kalma? Tipo, m'intkomx qed tinkwetaw, jien naf għax qattilkom dil ħaġa. Allura li ma nafux aħna x'int u miex x'int magħmul, wara kollox int binna, ġieli nafuk sewwa. Allura musa din bidere xejn għax inti gej. Jien qed nikkwestjona, imma l-fejn tgħidilhom hekk isek sa tħabbar xi ħaġa. Ġifieri le. Ġifieri jekk inti jibda jkollok ħabib u tibda ġib il-ħabib id-dar. U mhux ħabiba. Mhux ovvja. Imma l-fejn ġifieri ngħidilhom, isma, għax nixtieq ngħidilkom, għax ġieli biex ngħidilkom. Idealment li. Erħossa di bħal ta' Father Christmas, ta' fuq ċajta tal-Father Christmas, jiġifieri il-xi ħadd kbir, tgħid, apposta nagħmlu hekk biex waqgħu ċajt. Tgħidlu isma' għax hemm xi ħaġa li nixtieq ngħidilek. Ili biex ngħidilek, imma ma nafx kif sa naqbad ngħidilek, għax ma nafx kif sa toħodha, u dak jimla rasu hekk, imbagħad fl-aħħar tgħidlu, għaliex Father Christmas mhux veru jeżisti. Jgħidlek, jien il-ħossa di. Illi hija hekk, speċi. Jibba l-fejn namlu għagġe fuq, kolet, ma nafx ġifieri jekk. Jien naħseb li jiddependa ħafna mill-aspettativi tal-ġenituri. Jiena meta ħriġt jien mhux il-bira. Xi ġifieri meta ħriġt, kolet, xi ġifieri meta jiena l-ewwel ħaġa ħriġt miegħi n-nifsi, il-coming out tiegħi miegħi n-nifsi, ġifieri meta jiena għarafft u aċċettajt. Jiena minn jiena. Xi nies ħriġt jaħsbuk li kont ġewwa u ħriġt barra. Le ma ħriġ mill-nibda. Le ma. Imma mhux kulħadd jużaħ tal-lingwaġġ, allura jiena obbligat li niċċarhom. Sewwa le sewwa tagħmel. Dak kien għalija kien proċess personali ħafna, proċess kien hemm ċerta diffikultajiet għax kont qed insibha diffiċli biex nasal għall-aċċettazzjoni. Però kien proċess li għallimni ħafna u llum il-ġurnata meta nħares lura ngħid la jien kont kapaċi naffaċċja dik ir-realtà li għalija kienet diffiċli dak iż-żmien, mela jien kapaċi naffronta kollox. Nipprova noħodha b'dak il-mod. U fu mumenti diffiċli fil-ħajja tiegħi ħares lejn dak il-mument. So I brought out my strengths. Imma din id-diffikultà, għajdu lek ma taqblux miegħi ta', ġifieri, din id-diffikultà ġejja minħabba preġudizzji. Ġifieri, u minħabba ċerta. Ġifieri, jekk jiena hemm ambjent fejn iħarsu lej dawk li jitkellmu bil-Malti bħala baxxi, allura jiena bil-biża nersaq lejhom. U biex nitkellem bl-Ingliż insibha diffiċli, jew inkella ħa nitkellem bl-Ingliż u nfarrak nafeċ. Però ti tiżhom quddiem ma jngħidlek ukoll l-ambjent kulturali. Dik li qed ngħid jiena. Jiġri li l-ambjent fejn nifsu ambjent xi ftit jew wis għad hemm elementi qawwija ta' omofobija f'ċertu bħal razziżmu jiġifieri. Għaliex jiena għax ta' ġilda żewda għandi kull fejn immur bil-biża. Li xi ħadd sa jgħidli hawn l-iswed, għaliex għandi jkolli dil-biża jien. Issa speċjalment Malta meta tħallatna sew. Jiġifieri, alright, meta kienu l-eċċezzjoni tifhimha hu. Konna niċċajtaw meta taraw qed li mhux bħalek tiċċajtaw tajt, ara dak kif ħaditu x-xemx. Imma issa li dawk ta' ġilda sewda jew skura huma numerużi u parti minna. Għaliex wieħed ta' ġilda żewda għandu kulfejn imur jibża li jismal xi ħadd jgħid ara dak kif ħaditu x-xemx għax minn għalih mhux qed jifmu jkun qed jifmu. Jiġifieri minħabba l-preġudizzji mela rridu nwaqgħu dan il-preġudizzji. U naħseb il-bniedem ġej minn storja ta' dualiżmu wkoll. Jekk toqgħod tinnota f'Malta hawn ħafna l-kultura ta' dualiżmu wkoll. F'kollox, politika, futbol, fl-irħula stess, hemm dualiżmu sħaħ. U nħoss li dan id-dualiżmu jirrifletti wkoll f'ċertu elementi tal-psikoloġija fejn hija dik li jidhru l-identità sesswali. Id-dualiżmu ġifieri aħna u intom. Ħossa
mean, marriage anthropologically, kull kultura siba naqta. Għax bħaltana manduħat, għax aħna laqwa. Dak mux taħna me l-inqas minna, dak veru, t-izistif kollu. U futbol, u politika, u l-qaddis tar-raħal, u l-banna. Għandek raġun. Ekko, issa, fej tidħol l-orientazzjoni sessuali, l-orientazzjoni sessuali fil-verità hija parti minn identità iktar kbira. Dik jgħidu l-identità sessuali. Għamlu li hija, għamlu li naqra differenza ġat minnkom, jew Rodrik jew inti. Ħaj kellem naqra Rodrik. Rodrik, għamlinna naqra differenza bejn identità sessuali u orientament sessuali. Imbagħad nixtieq nitkellem ukoll, ħa ngħidilkom ħa nsuqkom daqsxejn bil-kurzita, isma, jista' jkun li jkun hemm xi ħadd jaħseb li hu gej u mbagħad fil-fatt jinduna li mhux. Irridu nidħlu fiha di wkoll, qed tifhem. Ħalli nidentifika wara ħalli niċċaraw it-terminoloġija, jista' ħafna drabi hemm di terminoloġija li tintuża ħafna interchangeably ma nkunux qegħdin nirreferu għall-istess, għalkemm f'aspetti differenti kemm mill-lat soċjali, mill-lat psikoloġiku, mill-lat ta' saħħa, jista' jkun anke jkunna definizzjoni differenti biex niċċaraw meta għandek identità sessuali li qed tinfirex, tinfetaħ fuq aspetti differenti. Fejn għandek l-ewwel eżempju għandek il-sexual identity bħala identità tas-sess. Pratikament mela jekk intix raġel jew mara biologika jew female biologika. U dik hija determinata primarjament mill-ġenetika. Imma hemm min ikun biologikament raġel u ma jħossux raġel. U bil-maqlub. Ħadd iġi mbagħad wara. Għanna għanna għanniġu bil-kromozomi. Għalek jemżon najdu, isma, l-ewel musanet il-għuja mil-biologija. Ekko. Jekk inta għandek ġisem ta' raġel, jew ġisem ta' mara. Iktar mill-ġisem najt iktar jekk hemmx organi sessuali riproduttivi ta' raġel, jew organi riproduttivi ta' mara. Jiena provajt inkun nara prudenti ma najt organi sessuali, imma hija niċċa hekk. Aħna nirrejtu. Frażi, imma. Aħna m'aħniex ngħidu xejn ħażin. M'aħniex ngħidu ħanajdu li dan huwa il-maġġor parti, għax mhux dejjem huwa l-każ, jiġri hemm l-eċċezzjonijiet ta' waħdiet li mhuwiex daqshekk ċar. Anke għandna nitkellmu fuq kromożomi ta' XX mara XY raġel, però jeżisti wkoll l-XXY u l-XYY li ftit li nitkellmu dwarhom huma anomaliji tal-ġenetika. Li twassal però f'persuni b'differenti. Ġifieri biex in-nisem barra jifhmuna ġieli ġara illi meta titwieled tarbija jaħsbuha raġel. U ma tkunx raġel. Fil-iżvilupp toħroġ. Eżatt, ikun hemm ċertu anomaliji. Hemm ċertu każijiet fejn ma tkunx daqshekk ċara. Mbagħad ġieli jsirulhom xi intervent u allura jiddeterminaw eżatt x'in huma. Dan qegħdin nitkellmu fuq sindromi, bħal Klinefelter syndrome. Għax l-ispeċjalizzazzjoni tiegħek hija din hux veru l-mediċina. L-lat ta' saħħa saħħa sesswali mill-lat ta' saħħa partikolarment. U mbagħad għandek dik ngħidula il-gender identity. Jiġri hawnhekk qegħdin nirreferu għal id-differenza bejn being male u being female, being masculine u being feminine. Issa fil-fatt il-maskulinità u l-femininità qegħdin fuq continuum. Naħseb li bil-Malti m'għandniex. M'għandniex daqshekk kliem ċar, m'għandniex li jista' jgħinna. Preżempju persuna tista' tkun persuna ta' sess ta' gender male, imma fuq l-iskala ta' bejn maskulinità u femminità tkun iktar fin-nofs. Fil-waqt li għandek dak li għandhom għandek qegħdin nitkellmu fuq il-personalità li hija mera tas-sesswalità ħafna fil-fatt jinterlinkjaw ħafna. Jiġifieri qed ngħid sew meta pereżempju qabel konna nużaw il-kelma ikun raġel. Imma ngħidulu sis imbagħad. Eżatt. Jo tkun mara ngħidula tomboj għax ikun naqra. Ta' ċertu punt. Illum ma għandniex nirreferu għal dawk it-terminoloġija. Imma biex min qed jarana jifimni għax jiena joħolqu ħafna. Irrid nirrendi l-ksib sempliċi. Qed ngħidu interessanti ħafna għax illum qed nitkellmu ħafna dwar dik li jgħidu l-fluidità. Bħala psikologi jien interessawni ħafna dawn l-aspetti iżjed li fil-verità qed imorru lilin mill-idea li l-psikoloġija u l-psikjatrija billitna fihom li jisma' hemm ċertu kunċetti li fil-verità huma fluwidi bħal huma anke li wieħed ikollu rwoli fis-soċjetà u il-gender roba. Allum qegħdin nitkellmu dwar dik li jgħidula l-androġinija f'xini. Li persuna kemm minħabba femijiet li isma' jaħseb li dak mhux xogħol tan-nisa jew tal-irġiel, jiena inħobb insajjar inħobb innaddaf. U anke minħabba konvenjenza llum il-ġurnata. Kapaċi żewġ partners biex jaħdmu. Ġifieri, kif qed nifhimkom sew. U l-agħar ħaġa li nistgħu nagħmlu aħna li noqogħdu nagħtu timbri. Diki. Għax dak qed jaġixxi b'dan il-mod, faqqalu timbru. Kif qatt l-ewwel, sisi
Boom! U l-stereotypes. Għax dak di ketta ġiċi b'dak il-mod faqqalu timbru. Dik tomboy, boom! U tifqalu l-linjiet. Ux veru, kolle. Li najdu isma l-irġil jamlu ek. Unni sa jamlu ek. Jaw il-tfal zar boys għandhom jilabu bil-karotzi u l-girls għandhom jilabu bil-pumpi. Għax liktar ħaġa importanti I li jinti persuna. U għal min jemmen, bħanna, li jinti persuna tfisser ħafna, tfisser iktar. Għax li jinti persuna tfisser li nemmen li maħluq minn Alla, li jiena bin Alla, bint Alla, u Alla jħobni. U la jħobni Alla, għandu jħobni kulħadd. Kif jien? Għax Alla ħalaqni kif jien? Għandna ġenitur, għannom, ta' tifel minn Alija u ġveru. Illi huwa gej. X'ġara bejnietkom hekk speċi. Lewenet, għajd lillum, għajd lillum, il-fatt li għandek tifel gej. Ma jagħmel ebda differenza. Anzi, l-familja naħseb jiena stanit hekk fis-sens l-esperjenza kienet enriching għalina kollha l-membri tal-familja tagħna anke tal-extended family. Hekk kont sa ngħidlek. L-ewwel isek dik tkun waħda mill- bil-diffikultajiet tal-familja, kif se jaħdu għal-oħrajn? L-oħrajn, ġifiri, mill-familja nukleari, se għu ġifiri, inti r-raġel u t-tfal, intom edin ħamsa. Allura dik liktar faċli, li naċċetta u l-xurxin. Jista' jkun li ma jkunx hemm dik it-tip ta' attenzjoni. Jista' jkun hemm ġenituri li jsibu diffiċli. Fortunatament li jkun hemm. Għax inti tagħmel parti minn grupp, mhux veru. Mid-Drakma Parents Group. Sewwa, Drakma ġifieri ta' dawk il-ġenituri li għandhom tfal omosessuali. Omosessuali transgender. Biex tgħinu lill-xurxin. Ekku, biex nimxu flimkien. Għaw ġenituri illi għadhom isew qatt id-dinja għax skoprew li t-tifel tagħhom gej, li t-tifla ta' isew qatt id-dinja m'għandux ikun. Ara inti qed tgħidin nas. Però xorta tgħaddi minn proċess għax ix-xokk tkun ħadda u ħafna drabi din. Imma jien qed ninsisti li x-xokk nikduh imkabba l-preġudizzju. Żgur, ġifieri il-preġudizzju u l-istigma. L-istigma s-soċjetà malli tara xi ħaġa ftit differenti mill-mainstream għax tkun inqas komuni. Ħanati eżempju. Jista' jiġri illi żewġ persuni ta' ġilda bajda ikollhom tarbija ta' ġilda sewda. Jista' jiġri. Ġifieri tispjegaw hux veru fil-medicina li jista' hemm terminu hemm jgħidu. Ħabba recessive genes. Ġifieri jista' jiġri li x'imkien fil-istorja kellek il xi ħadd ta' ġilda sewda u d-demba hemm u fl-aħħar joħroġ. Or. U tiħu, inti tiħu xok. Tiħu xok, għax ma tkunx qed tistennija. Ta' tkun ta' fim xi ħaġa. Imma. Fan bjent fejn dawk ta' ġilda sewda u ma jinqas aċċettati, ix-xokk ħajkun ikbar. Fan bjed fejn dawk ta' ġilda sewda u ma aċċettati, ix-xokk sa jkun inqas. Jiġifieri tiddependi mill-preġudizzju. U aħna lek qed nagħmlu dan il-programm, għax nixtieq nwasslu l-messaġġ lil kulħadd, bħal meta tgħid inti isma' li għandi t-tifel gej, jien. Mhix differenza, skużi. U anke it-tsijiet u l-kuġini issa. Grazzi tal-Alla laqas ilhom ma tagħmel differenza. Hemm irridu naslu, hemm irridu naslu. Għaliex irridu naslu hemm? Għax din hija realtà. Għax persuna tista' tkun, persuna tista' tkun omosessuali jew eterosessuali. Għandna perċentwal bejn wieħed u ieħor ta' kemm fid-dinja hekk f'soċjetà jkun hemm persuni omosessuali. Hemm diversi statistiċi jvarjaw minn 4-5%, 7% kien hemm kien iktar ġeneruż anke tellgħu sa kważi 10%. More likely probably around 6-7%. 6-7%, ġifieri hija realtà. Bħalmija realtà, pereżempju, hija realtà sinifikanti ħafna. Meta tajt 6-7%, bħalmija realtà sinifikanti illi 8% tal-miżewġin ma jkollhomx tfal. Hija realtà. Illi anke hemm il-preġudizzju. Anke hemm il-preġudizzju. Kellna kanzunetta antika bil-Malti kienet tajt għax ismewiet bla qamar isu dar minn ajru liet. Għax bla qamar issa ftakart kif kienet ir-rima, għax bla qamar ismewiet isa dar minn ajru liet.
najdi. Għara fil-muħuħ tal-nis. Allora, miskien minn kien ikollu tfal kien iħossa jibża joħroġ barra. Dawn il-preġudizzju jridu waqgħuhom. Għax dik ir-realtà li 8% tal-miżewġin m'għandhomx tfal, 7% 8% tal-persuni umani huma gay. So what? Ġifieri, l-omosessualità per se, jiena pereżempju nagħmel xi xogħol anke l-ħabs. U hemmhekk in-nies minnu ġifieri pereżempju għandi nies qed nimxi magħhom li qed jagħmlu coming out il-ħabs. Ovvjament il-ħabs huwa post fejn inti kollok ċans forsi iżjed tirrifletti. Tirrifletti u xek. U ġifieri jiena nieħu li ħafna mill- u dejjed nagħmel appell ukoll jiena jekk ma jimpermettix. Kultant inħoss li l-lingwa Maltija sajin wieħed minn dawk minn jafni jaf kemm inħobb il-lingwa Maltija nikteb bil-Malti u kollox, ma' kultant il-lingwa Maltija ċertu parolat kif tgħid, ċertu kliem nużawh b'mod disprezzattiv kontra n-nies fisser ħafna ma jkollhomx l-intenzjoni li jweġġaw il-persuna gej, imma ċertu kliem Malti użajnieh biex waqgħuha qisu dik il-kelma li jiena tnuża qed nuża ħalx ħadd speċi loser. U jekk offendi xi ħadd ngħidlu dik il-kelma. Ekku, jiġifieri. Il-kelma li tibda bil-pi naħseb. Eżatt, jiġifieri il-kelma li tibda bil-pi biex inweġġak lilek inti li m'intix gej, ngħidlek dik il-kelma li tibda bil-pi. Eżatt, jiġifieri jien nemmen. Però hemm raġuni. Ukoll. Hemm raġuni wkoll. Mhux ħanqod. Imma jien naħseb li l-preġudizzju inneħħuh. Billi jiena bħala Nikolas jien x'nista' nagħmel biex innaqsi. Għax kultant nitkellmu b'mod filosofiku isma' jien neħu l-preġudizzju, imma jien bħala Nikolas. Allura nagħmlu appell isma' ċertu kliem naqtawh u anke nneħħu. U ċertu ċajt iridu naqtaw. U ċertu ċajt. Ċertu ċajt iridu naqtaw. Ħafna. Ejja nibdew. Ġifieri bħall-muħażin li jiena ngħid ara dak kif ħadd idu x-xemx għax ikun tal-ġilda sew dan hikk hija ċajta vojta. Ġifieri, ċertu ċajt, irridu naqtaw ukoll. Bħala eżempju bħala ġenituri, irridu nirrealizzaw anke bħala whatever inkunu min inkunu għal dawn in-nies. Imma isu jekk jien għaddejt kumment ta' dak it-tip jew għaddejt ċajta u hija kontra persuni gej, mela jekk għandek student, jekk għandek it-tifel tiegħek li huwa gej, ovvja li dan il-messaġġ li ħamin għandek huwa negattiv li inti m'intix ħadd taċċetta jew li inti ħadd tissuffjetta. Ġifieri, allura importanti li nkunu ta' ngħaddu dal-messaġġ pożittiv u naċċettaw il-ħadd ieħor mingħajr ma nwaqgħu il-ħadd ieħor għax. Ħanatu eżempju, jekk jiena fid-dar il-ħin kollu nwaqgħa ċajt il dawk li ma rnexxilhomx jagħmlu avvanz fil-edukazzjoni, u mbagħad ikun hemm għandi tifel illi għandu l-limitazzjonijiet tiegħu ma jistax jagħmel avvanz fil-edukazzjoni, da se jgħix imwerwer. U ċeveru, għet attent. U għalhekk jibżgħu li jitkellmu mal-ġenituri. U ħafna drabi jkunu qegħdin jittestjawhom il-ġenituri. Jew pereżempju jkunu qegħdin jaraw film, ħajraw daqsxejn reaction se jkun. Jew jisaqsuhom kif għamlet fid-dram. Imma għalhekk qed tgħid kulet għandha raġun, irridu noqogħdu attenti kif nitkellmu, kif niċċajtaw, għax minn hemm joħorġu l-preġudizzji minn kif nitkellmu. Però wkoll importanti illi in-nies jifhmu li anke persuni gej jista' jkunu role models pożittivi. Ara anke jekk fil-medja jew fid-diskors li jintqal minn kull imkien f'kull kantuniera, inkluż anke l-Knisja biex ngħidu ċara. Jiġi ppreżentat illi persuna gej ma jistax ikun role model tajjeb, persuna ċittadin anke nisrani tajjeb, se joħroġ il-messaġġ qisu jiena nista' nkun gej ma jistax ikun ċittadin tajjeb, jiena nista' nkun gej ma jistax ikun nisrani tajjeb. Mentri fir-realtà assolutament dan mhux il-każ. Mhux hekk. Jiġri bniedem li huwa gej. Anzi hemm min jgħid illi s-sambat għajdu illi ma wara l-break, illi l-persuni gej għandhom ċertu karatteristiċi illi jgħinu għom biex ikun waħjar. Unbat għajdu li jekkux veru, imma wara l-break għaxa jgħamlu li sinjal biex namlu pausa waqfa ta' pubbliċità. Jina konxju illi dan il-programm jaraħ kulħadd, jarawh iż-żgħar u jarawh il-kbar. U jista' jkun qed jarawh adolexxenti illi għadhom mhux ċerti mill-identità sesswali tagħhom. Ġifieri dan qed jgħid.
isma, jiena gay, jew eterosessuali, jew bisexual, minix ċert, mhux hekk. U naħseb illi kull adolexxenti jgħaddi minnha din għax ikollu esperjenzi varji u jibda jgħid imma lura jiena x'jien. Tistgħu tispjegaw din ar-realtà speċjalment Rodri Kuniki u kif nistgħu ngħinu l-daw il-persuni biex isiru jafu eżattament min huma u x'in huma. Għax imbagħad l-aħħar ħaġa li tista' tagħmel illi naħseb li jiena xi ħaġa li ma nkunx. Tifhem, għax ma nkunx qed inkun jien, importanti li jiena nkun naf min jien u jiena x'jien. Ma nafx min irid jitkellem. Għalhekk l-adolexxenza ngħidulha proprju l-adolexxenza huwa żmien il-fażi meta l-persuna minn tifel qed tgħaddi fit-tranzizzjoni huwa żmien ta' tranzizzjoni biex issir persuna adulta sħiħa. F'din it-tranzizzjoni hemm fost ħafna proċessi oħra l-proċess li l-persuna qiegħda taraf lilha anfisha qiegħda ssir iktar aware tagħha anfisha, qiegħda ssir aware tal-ġibdiet tagħha. Li fil-bidu, speċjalment jekk ma jkunx hemm preparazzjoni tajba li tibda minn snin qabel, anki huma bidliet fil-ġisem tagħhom u fil-ġibdiet tagħhom li jbeżżawhom. Tista' tidħol anki element ta' biża. Barra minn hekk xaġa li ma tkellimniex dwarha vera hemm il-preġudizzji, però hemm l-aspettattivi tas-soċjetà. Ukoll inkluż tal-ġenituri tal-ambjent li titwieled fih li titrabba fih li titirrawen fih. Din hemm aspettattiva għax biex kien għandi tifel da se jikber, se jkollu mara, se jkollu tfal, jinsen sir nannu, jinsen sir nanna, ħajkun hemm ġenerazzjoni, hemm dawk l-aspettattivi. Aħna din nikbru f'soċjetà li hemm in-normi ta' dawn l-aspettattivi. Jekk jiena tifel, it is expected minni li jinsen nkun ninġibed lejt fajla. Però mbagħad jaf tgħaddi minn fażijiet fejn qed tiskopri ġibdiet differenti ukoll. Tajb li nsemmu u tajb li nkunu aware tagħha li matul iż-żmien tal-adolexxenza nistgħu ngħaddu minn esperjenzi differenti anke ta' ġibdiet sesswali. Jiġifieri tifel fl-adolexxenza jista' jibda jinġibed l-ewwel lejn tifel ieħor, imma mbagħad eventualment jibda jinġibed lejn it-tfajlin. Tista' tkun lejn persuna partikolari. Tista' tkun lejn persuni oħra. Tifhem ġifieri jkollu ħabib li jsir vera jħobbu. Għax dan il-ħabib kien fidillej, u jista' jew xi ħadd jirrimarkalu li hija l-arħaġa, jew tgħaddilhom ir-rasu li huwa gej għaliex għamel dan il-ħabib l-idolu tiegħu għax vera jħobb. Imma mhux bil-forsi jkun gej qed li. Mhux bil-forsi jista' jkun hemm fażijiet ukoll. Jista' tkun fażi. Tista' persuna tibqa' anke tidħol f'età aktar adulta u tkun għadha dieħla u ħierġa minn dal-fażijiet fil-waqt li biċċa kbira minn ċertu età, speċjalment 16-18-il sena speċjalment, ħad tkun iktar stabbli. Għalhekk jien qed ngħid u tajjeb li qed tagħmel tad-diskors, Rodrik, biex ma nittimbrawx. Għax imbagħad hekk tittimbra l-persuna hemm dik li ngħidula self-fulfilling prophecy. Mhux veru li nagħmlu meta nkun qed nagħmlu soċjoloġija tal-edukazzjoni, jiġifieri dina ġi pruvat illi jekk persuna jekk l-istudent ittieħ il-marka li mhix kapaċi, sa jirriżulta veru li ma jkunx kapaċi. U daw l-affarijiet jiena taf kif jiena fix-xogħol tiegħi insegwi ħafna nies iktar fit-trans, iktar insegwi nies. Imma nsegwu wkoll nies bħal qed nitkellmu fuqhom illum. Illum id-diffikultà hija din li anke r-riċerka issa mxiet tul daw l-għaxar snin li mxiet għall-idea ta' sexual orientation bħala fluidità, għax anke fis-sebgħinijiet konna nirraġunaw f'kontinjum fejn għandek minn 0 sa 6, a 7 pointer, u skont fejn taqa' illum l-idea li hija identità li tiżviluppa u tiffjorixxi. Illum anke u naħseb dan huwa l-ewwel programm li qed insemmu xi ħaġa hekk f'Malta, qed nitkellmu dwar dik li jgħidula asesswalità. Li għandek qed nistudjaw percentaġġ qawwi, mhux daqstant qawwi, imma qawwi fis-sens ta' sinifikattiv. Sinifikattiv. Ta' nies li jħossu l-bżonn li jkollhom ħbiberiji, ma jħossux il-bżonn li jkollhom relazzjonijiet intimi u sesswali. Dawk li jgħidulhom relazzjonijiet romantiċi. Fiżiċi, sesswali. Ekkuwa. Ġisem ma ġisem. Ekkuwa. Jiġifieri jiena qalet insemmi dal-punt. Biex naraw kemm il-bniedem huwa sabiħ għax kumpless. Issa jiena lin-nies hekk nipprova nfhemhom
عندك نيس لي يبدأوا يكبروا ما الأول يدخلوا والمطلق المالطبيب من الأول بيولوجي وكيمستري بوم شون بوم كشون كلوش كشون دخل يكون هم نيس لي يبدأوا اي ليفلز موت يخصوهم سكوم تفيهم يمروا هم ما ريتش نسيمبليفيكا نعمل دي الانالوجيا بيش نسيمبل إما بيش نفهم للتالسبتاتور اللي يسمع عندك نيس لي وما ستل دي ستل يا ما عندك نيس لي يكونوا għadhom qed jesperjenza għadhom jiġri m'hemmx tajjeb jew ħażin f'dan kollu, m'hemmx normalità. Mela, speċjalment fejn jidħlu l-ġenituri jekku. Il-ġenituri importanti. Jitkellmu ma' żgħażagħ fuq kollox. Kif rajna fid-dram, hemm ħafna żmien l-adolexxenza żmien ta' ħafna mistoqsijiet dwar il-ħajja, dwar l-istudji, x-xogħol, l-impenji hekk, ħbieb. U l-ġenituri bl-iktar mod naturali jimpenjaw u jsaqsu u Imma fuq da suġġett, għalhekk, żgħari nitkellmu. Per eżempju. Biex inbeżżgħu kważi Ġożien. Jekk inkunu open ma' wliedna. U jkollok tifel li għandu ħabib, ħabib tal-qalb. U jiġi għandek jgħidlek isma' ma. Jiena dana importanti għalija dal-ħabib taf kemm il-darba nġibuha u kemm il-darba rraqdu għandna. Tajt jiena gej. U titħol f'dialogu miegħek. U x'tirrispondih kieku inti? Jiena l-iktar ħaġa importanti li l-relazzjoni ta' bejnietna, l-om u l-missier u t-tfal, tibqa' prezzjuża, miftuħa, jiġifieri ma nistgħux nagħmlu qisu għatu fuq ċerti domandi. Jew kif jgħidlek hekk tajt. Tieħuqha ta' Mela ma nħallix jiġi iktar id-dar il-ħabib. Ġifieri naħseb jien hekk korreġun hekk u sanajt ħaġa ħażin ankintom. Kristu kol, jina kieku najdlu. Issa ta' għara bil-mod. Għaxa dek tikber. Jiddependi. Isminti inti għamel esperienzi oħrajn. Inti l-iskola mandek s-fajlietu kol. Billi ta' mel-ħbib maħħom u tara kif tmur. Għalli, għaddej fi żmien. Li t-esperimenta biex tikber biex tkun taf kif inti. Mhux hekk? Jiddependi r-relazzjoni. Tifhem pereżempju, għalhekk dul professjoni jgħidlek isma' meta mmur l-isptar neħu pjaċir jien tajt irrid insir tabib. Imma inti mhur xi naqra l-qorti forsi tara daqsxejn l-avukati wkoll imbagħad tajt u bad tista' tgħid le żgur ma nsirx avukati ma l-menu taf fejn hin. Ġifieri hekk irid isir id-diskors qed ngħid sew. Però hemm xi ħaġa rridu noqgħdu attenti ħafna. Bħala ġenituri qed ngħid. Aħna l-ġenituri tendenza tagħna li din fażi li tibqa' għaddejja għax fażi. Fis-sens il-mistoqsija qiegħda hemm, ma sa xi darba terġa' tiġi in-line. Tajjeb? U dik tkun tentazzjoni għall-ġenituri u jaraw minn jivvintaw minn kollox jiġifieri biex dik il-ħolma kif semma Rodri għax aħna bħala ġenituri mal jitwielet il-baby l-ewwel domanda li saqsu x'inhu boy, girl, speċi il-futur diġà jien għamiltu. Il-ħolm tiegħi frada ta' salib diġà għamiltu li se jsib xi ħadd iżewweġ, eċetera. Issa meta t-tfal jibdew jagħmlu dawn il-mistoqsijiet, jien qisni t-tendenza tiegħi bħala ġenitur li nġib qisu t-tifel hekk in-line mal-mainstream. Sew. Meta da ma jseħx, meta fl-aħħar mill-aħħar jgħid li ma, imma jien nafx jien ili erba' snin speċi nidħol hekk niġġildilha. Issa jien naf li jien hekk. Umbagħad il-ġenituri jrid jkun jaċċetta r-realtà. Issa, ekku, u intom għandkom support group biex f'din id-dinja fejn għadhom jeżistu l-preġudizzji. Iva, u l-stigma. U l-istigma tagħtu support lill-ġenituri biex jaċċettaw ir-realtà. Naqsmu l-esperjenza. Issa anke intom, Kristu Kolet. Hemm support bħala komunità gej nofru diversi tipi ta' support. Net ovvjament hemm support kif semmit Ġożien li huwa support lill-ġenituri li ovvjament għandhom bżonn ħafna support personalizzat. Però mbagħad minha ta' drakma LGBTI nofru support lill-persuni li huma gej, illi trans u bisexual u komplementi kollha ġifieri the whole range, li dawn ovvjament ikunu qegħdin jippruvaw jiġu terms ma' nfushom ma' l-integrazzjoni ta' sessualità tagħhom u anke l-integrazzjoni spirituali. Għaliex speċjalment fil-kuntest Malti, ir-realtà ta' fidi kattolika u l-omosessualità għad kultant ikunek il-baħar bejnietu. Spirituali. Ma' religjuża ma' spirituali f'sens iktar wiesa għax għandna anke persuni mhumiex
insara kattoliċi li wkoll huma persuni LGBT imma li għalihom ir-reliġjon se jkun pereżempju reliġjon. Le, biex indipendentement miex tip ta' reliġjon. Imma għandek anke persuni li mhumiex laqas ta' reliġjon, li huma spiritwali, jiġifieri li jħossu l-preżenza ta' Alla, imma ma jassoċjawx ruħhom ma' reliġjon partikolari li wkoll għandhom bżonn is-support. Għax id-definizzjoni ta' reliġjon u spiritwalità varja ħafna, imma nista' nidħol fiha. Allura aħna bħala drakma jistgħu anke kkuntattjawna. Intom fil-fatt bħala drakma intom hekk min issejjer żball, grupp nisrani kattoliku. Aħna grupp nisrani però m'aħniex biss kattoliku, għandna persuna ka' protestanti u għandna ka' musulmani li huma parti mill-grupp. Imma bħala grupp nisrani kattoliku, naturalment sewwa dawn tifu s-servizzi tagħkom għal kulħadd. Naturalment. U l-iskop tagħkom huwa li tgħinu lil dawk illi. Il-persuni li huma gej li jixtiequ fil-ħajja tagħhom jintegraw anke kemm is-sesswalità. Kif ukoll l-ispiritwalità fuq il-kien? Għadkom anke inti u x'għandkom grupp intom? Aħna bażikament l-MGRM toffri servizz. X'inhu? L-MGRM il-Malta Gay Rights Movement għandha servizz tagħha dak li jismu Rainbow Support Service huwa servizz professjonali li bażikament inħadmuh bil-social workers u anke psychologists. Noffru support l-persuni LGBTI li jkunu għaddejjin minn proċessi differenti, ġifiri kemm ta' coming out, kemm forsi ta' diffikultajiet f'relazzjonijiet, kemm mal-ġenituri, kemm fir-relazzjonijiet intimi. Taħħom personali. Taħħom, eżatt. Ovvjament nintaqgħu ma' ħafna diffikultajiet fil-familji. Ġifiri naħseb l-iktar waħda primarja hija di diffikultajiet. Kont se nistaqsijilek imma ħriġt biha inti. Ġifiri, għataw familji li għet jisibuha diffiċli jaċċettaw lill-uliedhom kif inhuma. Għalkemm jiena. Ħanajda, kif ħalaqhom Alla. Għax kif inhuma dik tfisser kif ħalaqhom Alla. Ġifiri, dawn jridu li Alla ħalaqhom differenti biex joġob lilhom. Għażin, tittaċċetta mhux hekk. Għax ħlaqtu hekk, ma jbissek ħlaqtek. Għalkemm jiena nemmen li jsuf dawn l-aħħar 10 snin il-soċjetà Maltija mxiet il-qudiem u s-sessualità saret ħafna iktar xi ħaġa li niddiskutuha u hemm forsi jinqas preġudizzji lejn persuni LGBTI. Però għadni nintaqam ħafna situazzjonijiet fejn ikun hemm anke violenza domestika mill-ġenituri lejn it-tfal. Isawtuhom jiġifieri. Iva, isawtuhom. Anke fiżika violenza fi. Eħe, u emozzjonali, stalking, teddit. Ikkaċċuhom. Daw huma realtajiet li jien intaqa' magħhom. Level professjonali. Pereżempju fuq ix-xogħol. Sibtu għajtuma sitwazzjonijiet fej persuna. Fuq ix-xogħol naħseb l-inqas li qed jintaqa' problemi. LGBTI ma tkunx aċċettata. I mean, il-liġi li tipproteġġi persuni gay fuq il-post tax-xogħol ilha li. Ejwi, imma formalment qed ngħid, mhux hekk jiġifieri sħabek pereżempju. Ma jfissirx li qatt m'hemmx ovvjament, imma naħseb l-inqas waħda li nintaqgħu. Ġifieri sħabek kull darba jippruvaw jiċċajtaw dik il-ħaġa li tħoss. Ċertu diskors naħseb sakemm jindunaw li inti tkun persuna gay, sakemm intix ultra out li kulħadd ikun jaf mill-ewwel, ikun hemm min jibqa' jgħaddi ċertu ċajt. Però ma li jisur jafu l-integħi u bat jisu jibdu bil-ewel il-daw jgħodu attenti li ma jimmux ħajoffendu kux fatta li tapprezza minn banda. Dik li xtaqt nisma, isma fil-gruppi ekklesjali. Eħe, xirridu najdu kollo, xu laqedina, u fil-gruppi ekklesjali. Fil-gruppi ekklesjali għatanna realtà li sib taħlita minn kollox. L-ewel net anka fosse l-assessin, għandek assessin li huma iktar ħanajdu nużaw kelma gay friendly, li huma lest li jaċċettaw, li jkunu lest li anka li jitkellmu ma' persuni li huma LGBT. E kollok realtajiet fejn persuni li huma gay li huma attivament attivi fil-parroċċi u fuq livell ekklesjali. U huma wkoll però pubblikament gay bil-partner li kultant ikun hemm diffikultajiet anka ta' persuni li tħallew xi ftit il-barra wkoll. Illi minħabba anka l-pożizzjoni tal-Knisja għad il-Knisja għadha sib li la nifisha fuq din il-kwistjoni anke is-sinodu naturalment għadu jiddiskuti, allura qishom anka il-pastors Maltin għadhom qishom ma jafux esattament x'għandhom jagħmlu fuq il-biċċa xogħol. Kont sa tgħid xi ħaġa inti fuq hekk. Fadil iktar weġġ għall-ġenituri. Il-ġenituri ma li jsiru jafu li xi ħadd mit-tfal tagħhom huwa gej. B'mod l-iktar naturali għax qegħdin fil-kuntest Malti u hemm ħafna kuntatt tajjeb mal-Knisja u membri tal-Knisja, imorru jitolbu xi parir minn xi qassis.
jekk dak il-persuna jkollu moħħu u qalbu ġenwinament hekk ġifieri fil-proċess ta' sinodu biex niftehmu, ġifieri għadna li niskopru, joħroġ b'klim ta' ħnina, ta' aċċettazzjoni. Anzi mhux ta' ħnina, ta' speċi isma' understanding. Loving, comprehension. Loving, not loving but you're loving. So unconditional love. Immaġili jiltaqgħu ma' qassisin illi l-weġat mbagħad għax il-klim ma jkunux kif suppost. Jikbru. Imorru lura xhur fil-proċess tagħhom bħala preġenituri. Tiġi jommandi tgħid li skoprejt li t-tifel gej. U jiena jfetti la ngħidilha tgħidilha le mhux veru gej, tgħidilha dak fil-ħolm tiegħek. Jew kellha ngħidilha, jew kellha ngħidilha ejwa għandek das-salib miskina. Ara fejt fajta. Salib, eżatt. Ara fejt fajta. U ta' diskors qed insemmgħu ħafna jiġri jiġu ħafna għandi. Jiġri bħala koordinatur ta' drak ma' jiġri niltaqa' ma' diversi nies li jgħidu għax kellimna dak il-qassis, għax kellimni l-ieħor u l-istejri jibdew ħorġu jibdew kważi ħamlu l-widnejja. Fl-istess waqt inħeġġeġ il-Knisja hawnhekk għax jiena fl-istess waqt intqajt u naf u anke inti Chris taf ħafna qassisin li jaħdmu ħafna ma' drakma u jaħdmu b'mod u jħossuhom gburin. Fl-istess waqt nappella l-Knisja. Fl-istess waqt nappella l-ġerarkija tal-Knisja biex titħol ħafna iżjed f'komunikazzjoni mal-komunità gej. Għax b'dak il-mod biss tista' tifhem ir-realtà li jiena li m'iniex gej, okej? Qabel ma bdejt nesperjenza u jkolli ħbieb tiegħi u naħdem f'dan settur, ma qatt ma esperjenzajt u doqt ir-realtà li daw in-nies jgħixu, ġala darba biex ngħidlek dakruni minnhom jiena stajt n-esperjenza. Għaj tal-aħħar grizza jagħmlu li sinjali. James Ellison illi Drakman sanġibu f'April li ġekka la jrid li l-aħħar ġimgħa ta' April illi ħobb jgħid ħafna li ma nixu ikun aktar diskors ta' aħna u huma imma d-diskors tagħna jkun aħna l-flimkien aħwa tal-istess missier. U bdejna r-riflessjoni tant sabiħa nagħlqu dan il-programm l-importanti illi konna moħħ miftuħ. Illi r-realtà hija varja u naċċettawha kif inhi. Għaliex Alla ħalaq il-kulħadd bid-differenzi kollha li jeżistu, imma kollha wliedu u kollha maħbubin minnu.